Bi breakwater ġdid u xogħlijiet ta' tisbieħ mal-kosta, il-bajja ta' Marsalforn ser toffri esperjenzi sbaħ u iktar pożittiv għar-residenti u dawk li jżuru din iż-żona. Saħed dan il-Ministru Għawdex Justyne Caruana li ddeskriviet il-proġett tal-breakwater bħala proġett kbir u ferm importanti li jiffurma parti mill-masterplan ambizzjuż għal Marsalforn. Il-Ministru Caruana qalet li minħabba l-elementi, speċjalment riħ qawwi, għal dawn l-aħħar snin inħass ferm il-bżonn għal dan il-proġett. Il-breakwater, id-difiża kostali illi nafu li matul is-snin inħasset il-ħtieġa ta' breakwater għaliex Marsalforn huwa espost tal-kurrenti u għall-elementi. Huwa proġett ambizzjuż, huwa proġett bżonjuż, huwa proġett li se jagħmel id-differenza mhux biss għal Marsalforn imma għall-Gżira Awċija. Il-Ministru spjegat kif tim ta' esperti tekniċi evalwaw bir-reqqa kull studju li kien sar fil-passat u żiedet tgħid li baqa' ftit studju sabiex l-applikazzjoni tkun tista' tiġi ppreżentata lill-awtorità tal-ippjanar. Caruana ħabbret ukoll li f'dawn l-aħħar jiem ġew ippubblikati t-tenders għax-xogħlijiet mal-kosta tal-bajja ta' Marsalforn, xogħlijiet li bihom ser isir bidla mill-isbaħ f'din iż-żona. L-upgrade u l-embellishment tal-żona tal-kosta fejn ħajkollok pavimentar ġdid, ħajkun hawn dwal, ħajkun hemm ukoll servizzi u infrastruttura ġdida biex dak li jkun jista' jiġi hawnhekk u jieħu esperjenza sabiħa u pożittiva. Caruana qalet li dawn iż-żewġ proġetti massiċi jiffurmaw parti minn kull anna ta' xogħlijiet oħra antiżi għal din iż-żona, inkluż il-bini mill-ġdid ta' triq Għajn Melel, il-bini ta' triq Ix-Xwejni u l-bini mill-ġdid ta' triq ewlenija li mill-Belt Victoria twasslek sa Marsalforn. Il-Ministru temmet tgħid li dawn iż-żewġ proġetti mhux biss se jgawdu minnhom l-Awċin kif ukoll il-Maltin, iżda wkoll eluf ta' turisti li jżuru din il-gżira ta' tliet għoljiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.